6 ta' Ottubru San Bruno, fundatur tal-Kartużjani, twilet għal-ħabta tas-sena 1030 u miet fis-sena 1101. Twilet f'Kolonja fil-Ġermanja meta kien għadu żgħir mar jistudja fl-iskola tal-Katedral ta' Reims, waħda mill-aħjar fl-Ewropa. Għamel passi kbar fl-istudji klassiċi u sagri. Lura Kolonja tawh kanonikat u sar saċerdot. Fl-1556 mar lura Reims bħala professur u s-sena ta' wara meta il-magħruf Herminius, rettur tal-iskola irtira u sar reliġjuż, Ġervasju Isqof ta' Reims ħatru rettur. Għal kważi 20 sena żamm għoli l-isem tal-iskola li kienet saret hekk magħrufa taħt Gerbert u Hermann, predeċessuri tiegħu. Imbagħad Bruno flimkien ma' 6 oħra ħalla warajh kull ma kellu u nġabar fis-solitudni. Għall-ewwel marru taħt it-treġija ta' San Robertu, abbati ta' Molesmel, iżda fl-aħħar qatawha li jmorru jitolbu il-paril ta' Sant Ugo, isqof ta' Grenoble. L-isqof ħadhom f'post deżert imsejjaħ Kartużje fuq l-Alpi tad-Delfinat, xi 4 mili il-bogħod minn Grenoble, f'nofs preċipizzi u muntanji. San Bruno ma' 6 minn sħabu bnew monasteru fis-sena 1084 fejn għexu fis-solitudni u l-faqar, jitolbu, jistudjaw, jaħdmu, jikkupjaw opri prezzjużi u josservaw fejn jistgħu ir-regola ta' San Benedittu. Infatti San Bruno ma kellu ebda ħsieb jissostitwixxi ordni ġdid. Dan twettaq meta l-Providenza sejħitlu barra mid-Delfinat 6 snin wara. Il-Papa Urbanu II dixxiplu tiegħu sejjaħlu Ruma fis-sena 1098 biex jgħinu bil-pariri tiegħu fit-tmexxija tal-Knisja. Il-Qaddis talab li jerġa' lura biex jgħix fis-solitudni, sa fl-aħħar il-Papa semgħu, iżda bil-patt li ma jirritornax Kartużje. Il-kontiruġġieru ta' ħilwiet ta' La Torre fid-djoċesi ta' Squelens fejn mar jammar ma' xi dixxipli li kien ġabar miegħu Ruma. Mit-twaqqif tat-tieni Ċertosja San Stefnu fil-Kalabrija fis-sena 1095 u bil-ġenerożità tal-kontiruġġieru il-ħajja Kartużjana ħarġet mill-muntanji tad-Delfinat. F'Settembru tas-sena 1101 ħass li s-sija tiegħu kienet waslet. Qabel ma miet ġabar l-uliedu madwaru u għamel qudiemhom professjoni tal-fidi Kattolika fuq il-misteri tat-Trinità u tal-Ewkaristija li kienu attakkati dik il-ħabta minn Roxxellinu u minn Berengarju. Miet fil-5 jew fis-6 ta' Ottubru tas-sena 1101. Il-mewt tiegħu ġiet imħabbra fil-knejjes u l-monasteri prinċipali tal-Ewropa tal-Punent. San Bruno li tiegħu qegħdin niċċelebraw il-festa llum kien il-fundatur tal-Kartużjani, ordni reliġjuża li għandha l-onur li qatt ma għaddiet minn perjodu ta' riforma. Papa Piju XI qal dan dwar din l-ordni. Il-Kartużjani tant żammew l-ispirtu tal-fundatur missierhom u dak li tom ir-regola li b'differenza minn ordnijiet reliġjużi oħra l-ordni tagħhom qatt ma kellha bżonn xi emenda jew kif jgħidu riforma. Fil-fatt qatt ma kienet meħtieġa għax minkejja li hija kkunsidrata bħala l-ordni reliġjuża l-aktar stretta fil-Knisja, baqgħet fidila lejn l-idejal ewlieni ta' Bruno ta' talb u penitenza fis-silenzju u s-solitudni.
Forsi uħud minnkom iltqajtu mal-film Into Great Silence, fejn fil-matur segwa r-rutina ta' monasteru tal-Kartużjani u ra l-ħajja tagħhom ta' silenzju, talb, xogħol u penitenza. Ovvjament, ma kienx thriller b'ritmu maġġel u eċitanti, imma fl-istess ħin kien ta' tribut għal dak li wieħed jiddefinixxi bħala il-veru eċitament il-kbir għal kulħadd li tkun taf li inti maħbub minn Alla u li tagħti lilek innifsek totalment biex tħobb lil Alla. F'Ottubru tas-sena 211, il-Papa Benedittu XVI żar monasteru tal-Kartużjani fl-Italja u tkellem dwar il-ħtieġa tas-silenzju f'dinja mimlija ħsejjes. Dan ma jfissirx li inti msejjaħ jew imsejħa li tkun patri jew soru tal-klawsura, iżda jfisser li intu jien għandna bżonn insibu ftit ħin kwiet kuljum għat-talb. Dan hu dak li qal il-Papa. Il-progress tekniku, mod partikolari fil-qasam tat-trasport u tal-komunikazzjoni, għamel il-ħajja tal-bniedem aktar komda, iżda wkoll inqas kwieta u xi drabi anki bsieda ta' ansjetà. Li bliet kważi dejjem storbjużi u l-ħsejjes fl-isfond f'ċerti żoni jibqa' sejjer anki matul il-lejl. Fl-aħħar deċennijiet, barra minn hekk, l-iżvilupp tal-midja inbidel u estenda fenomenu li diġà spjegat fis-sittinijiet, dak li hu virtwali jirriskja li jirbaħ fuq dak li hu reali. In-nies qed isiru aktar immersi f'dimensjonijiet virtwali minħabba il-messaġġi awdjoviżivi li jakkumpanjaw il-ħajja tagħhom minn filgħodu sa filgħaxija. Iż-żgħar tagħna li ġiġà twildu f'dawn il-kundizzjonijiet jidhru li jixtiequ jimlew kull mument vojt bil-mużika u l-istampi għax jibżgħu li jħossu vojt akbar jekk ma jagħmlux dan. Xi nies m'għadhomx kapaċi jibqgħu għal perjodi twal fis-silenzji u s-solitudji. Meta l-bnedmin jirtilgħu fis-silenzju u s-solitudni, ikunu qed jesponu biex ngħidu hekk lilhom infushom għar-realtà qarwiena tagħhom, għal dak il-vojt apparenti, sabiex minfloku jibdew jesperjenzaw sens ta' milja fil-preżenza ta' Alla, ir-realtà l-aktar reali li teżisti u li tinsab lil hemm mid-dimensjoni tanġibbli. U int qed tagħmel ħiltek biex telimina dak l-istorbju żejjed li hemm f'ħajtek biex fiskiet tidħol fil-preżenza ta' Alla u qudiemu taraf x'jeħtieġ li tagħmel biex ħajtek tinbidel għall-aħjar. Qed toħloq spazju ta' ħin ta' kwalità tajjeb għat-talb u talb fis-silenzju biex tkun tista' tħalli lil Alla jkellmek, forsi f'xi passaġġ mill-Iskrittura. Talba. Missier, insejjaħt lil San Bruno biex iservik fis-solitudni. Bit-tweġiba għat-talb tiegħu għalina, għedna nibqgħu fidili lejk f'nofs il-bidliet storbjużi ta' din id-dinja. Nitolbuk dan bi Kristu Sidna. Amen.